F'paġna 6 tal-ġurnal The Sunday Times, il-Prim Ministru akkuża lil Franco De Bono bit-tradiment. Lorenz Gonzi għalli jħossu tradut għaliex matul din il-leġislatura ħadem fil-qrib miegħu. Ħatru bħala assistent parlamentari u issa fi kliemu De Bono qed joħloqlu kriżi li skont il-Prim Ministru qed iġġib instabilità fil-pajjiż. Il-Prim Ministru qal li Franco De Bono jinsab f'kantuniera li ma jistax joħroġ minnha. Minkejja li f'din l-intervista Lorenz Gonzi akkuża bl-iswed fuq l-abjad lil Franco De Bono bit-tradiment, meta mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni, Lorenz Gonzi wieġeb li One News huwa giddieb. Prim Ministru, għadek jistoqsi li Franco De Bono huwa tradit. Joġobkom tivvintawx kliem li jiena ngħid. Is-Super One huwa stazzjoni li ħlif gider ma jagħtix. Tivvintawx kliem li jiena ngħid. Lorenz Gonzi qed jgħid li ser iqajjem il-problema ta' maġġoranza parlamentari fl-istrutturi interni tal-Partit Nazzjonalista. Intant waqt il-programm Disset fuq il-PBS, il-Prim Ministru tkellem dwar it-tneħħija ta' żieda ta' 500 euro li l-membri tal-Kabinett ilhom igawdu minnha sa mill-2008. Lorenz Gonzi konferma li din id-deċiżjoni tapplika biss sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. L-onorarja hija sospiża sal-elezzjoni.